Għattaħseb x'jista' jagħmel ħaddieħor għalik iżda fittex tista' tagħmel għal ħaddieħor. Din il-frażi żgur toqgħod sew għall-membri ta' Voca Choir li bħalissa għaddejjin bil-provi brabta ma' kunċert li se jkunu qed jagħtu bris Dr. Clown. Dr. Clown hija laqda mhux governattiva li qed tagħti servizz utli billi tferraħ xiren ta' tfal li jkunu rikoverati fl-isptar. Voca Choir se jkunu qed itellaw kunċert ġewwa t-Teatru tal-Iskola Santa Monika f'Birkirkara nhar il-ġimgħa 29 ta' April. Bidħul mill-biljetti jmur għal Annobli. Iżda daw kollha li se jattendu mhux biss se jkunu parti minn din iċ-ċelebrazzjoni ta' solidarjetà, iżda wkoll se jgawdu spettaklu ta' mużika ta' kull ġeneru kif tispjega d-direttriċi tal-kor. U min jiġi apparti minn li huwa għal Dr. Clown, min jiġi wkoll ħidu pjaċir għax hemm mużika diversa, mużika li ta' ġeneru differenti, Celine Dion, Michael Jackson, Bee Gees, għandna wkoll hemm silta li hija oriġinali ta' wieħed mill-keyboardists tagħna. Jiġifieri ċertament li min jiġi se jħu pjaċir u hemm xejn sorpriżi wkoll tas-soltu x'veru. Jakkumpanja lil kor se jkun hemm band bil-mużika tindaq live. Għalhekk ma setax jonqos li Voca Choir jagħtuna l-laqta qasira minn dak li l-pubbliku mistenni jara fil-kunċert.